Disgwid bejn l-MUT u l-Gvern f'nofs il-pandemija waslet biex din il-Union irreġistrat tilwim industrijali u ordnat strajk ta' jumejn lill-għalliema. Dawn id-direttivi ngħataw wara li l-Prim Ministru maċċettax it-talba tal-Union biex fl-isfond tal-każi dejjem jikbru ta' COVID-19 l-ewwel jumejn tat-term il-ġdid isiru online. Proposta li Robert Abela rrifjuta biex il-Union ma kellix triq oħra għajr li tagħti d-direttivi. Dan ma jħallilna l-ebda għażla ħlif li nagħmluha ċara li aħna ħankunu qegħdin u diġà għamilniha b'mod ċara niddikjaraw tilwim industrijali prattikament issa stess u għada u l-ġimgħa ħajkun hemm jumej ta' strajk. Għalfejn? Għax aħna morna ant il-Prim Ministru għadnilu aħna nagħmlu daw il-jumej online teaching bħalma fil-fatt għamilna anke fil-passat u dan jfisser li ovvjament ix-xogħol jibqa' għaddej għall-Prim Ministru dan ifisser li l-impjegati mhux se jitħallsu. La ovvjament l-impjegati mhux se jitħallsu mela din tfisser strajk. Il-Union insistiet li kienet kelmet anke mal-iskejl privati u dawk tal-Knisja li tista' tgħid kollha marru għal tagħlim online. Marco Bonnici, President tal-MUT, qal li fil-jiem li ġejjin se jkomplu d-diskussjonijiet dwar din is-sitwazzjoni sabiex tinstab soluzzjoni li tissalvagwardja is-saħħa tal-istudenti u l-għalliema. L-MUT kienet qalet aktar kmieni matul il-jum tal-Erba' li kienu marfa li l-Gvern kellu pariri mill-awtoritajiet tas-saħħa biex ma jiftaħx l-iskejjel għalissa. Xi ħaġa li d-Deputat Prim Ministru ma kkonfermax meta mistoqsi dwarha wara li ħarġet l-istqarrija tal-Union. Is-saħħa u l-edukazzjoni huma priorità u bil-miżuri ta' edukazzjoni m'hemmx issa b'mod kategoriku illi l-iskejjel m'għandhom xiftu. Iżda l-President tal-MUT Marco Bonnici reġa' konferma ma' Net News li dan il-parir fil-fatt kien ingħata lill-Gvern. Iva għandna l-konferma li dak il-parir ingħata, għandna l-konferma minn diversi sorsi u nibqgħu nsostnuha. Ġifieri jgħid kulħadd nafu li l-parir ingħataw, il-parir kien li l-iskejjel għalissa jibqgħu magħluqin għall-perjodu sakemm ikun hemm evalwazzjoni, però dak il-parir ma ntlaqax bħal mod ċar. Fl-ewwel kummenti tiegħu wara li l-Union ikkonfermat li l-Prim Ministru baqa' jwebes rasu, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li nbidel il-Ministru tal-Edukazzjoni imma l-attitudni tal-Gvern ma tinbidilx. Dan għal Grech u tort tal-inkompetenza u l-arroganza ta' Robert Abela. Bernard Grech esprima solidarjetà mal-għalliema li kellhom jirrikorru għal strajk għax il-Gvern ta' Robert Abela qed jibqa' jinjora l-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa u baqa' dej blajta ta' business as usual li qed tpoġġi f'riskju is-saħħa tal-istudenti, l-għalliema, il-ġenituri u l-istaff tal-iskejjel. Bernard Grech qal li Robert Abela għandu jħalli l-awtoritajiet tas-saħħa jiddeċiedu f'mument daqstant delikat. Intant aktar kmieni l-kap tal-Partit Nazzjonalista għamel kuntatt mal-MUT u l-UPE, iż-żewġ unions li jirrappreżentaw lill-edukaturi sabiex jiddiskutu din is-sitwazzjoni delikata.